Silta se nraw kif teditja it-text u kif tirrakordja sound. Unek tħalt f-template li hija lesta, għażilt paġna partikolari, tħalt fil-full screen mode u issa se nidħol fil-edit mode biex inkun nista' neditja wieħed mill-containers fost fuqu. U bħalma tagħmel f'Word Processor biex tbiddel xi ħaġa trid l-ewwel tagħżilha. Għalhekk għandna l-highlighting, il-kliem bidilte minn Times New Roman għal Comic Sans. L-istess ħaġa qed nagħmel bil-kelma l-annimali, qed inbiddel il-font shape jew il-font family flimkien mad-daqs. U l-bidla li tagħmel dejjem tiftakar biex tissejvja l-materjal tiegħek u toħroġ anki minn edit mode biex tara l-xogħol. Hawnhekk ħanaddi għall-container ieħor fejn normalment nikbu l-objectives tal-lezzjoni. Container li huwa text box bħal m'għamilna s'issa. Hawnhekk se nikteb l-objectives ta' din il-lezzjoni partikolari. L-annimali rridu nieħdu ħsiebhom. Ma' dan il-text sa' nżid il-ħoss, il-kliem dak huwa l-icon, kif tafas dik l-icon li huwa speċi ta' loudspeaker, nista' nibda nirrakordja. Tafas il-buttuna l-ħamra u tibda tirrakordja. L-annimali rridu nieħdu ħsiebhom. Waqqaf il-materjal u dejjem issejvja x-xogħol. Għal darb'oħra tissejvja il-materjal tiegħek. Oħroġ minn full screen, oħroġ minn full mode u qafas. L-annimali rridu nieħdu ħsiebhom.